Żewġ inċidenti f'temp ta' xar minuti f'lokalitajiet ġirien il-Ħamis filgħaxija ħallew żewġ persuni bla ħajja. Stefani Rapa, spiżjara ta' 30 sena miż-Żurrieq, tilfet ħajjitha f'inċident tat-traffiku li seħħa l-ħabta ta' 28 tal-Ħamis filgħaxija fit-triq ix-xatt fil-Gżira. Il-mara ttajret minn vettura ta' tip Nissan li kienet qed tinstaq minn raġel ta' 40 sena mis-swieqi. Xhieda fuq il-post qalu li x-xufier tal-vettura sportiva ħabrejk ta' 20 ta' metri qabel ma laqat lil Rapa li għad 18 il-vittma fit-toroq Maltin matul din is-sena. Wara li ngħatat l-ewwel għajnuna fuq il-post ttieħdet lejn l-Isptar Mater Dei b'ambulanza bit-tama li tingħata l-kura meħtieġa u telep il-battalja mal-mewt. Iżda sfortunatament l-Isptar kien il-post li ħadet l-aħħar nifsijiet ta' Ħajjitha. Meta ġiet iċ-ċertifikata mejta ftit tal-minuti wara. Id-lonkma li ħarġet l-aħbar ta' mewta, kollegi fuq il-post tax-xogħol tkellmu dwar il-karatteristiċi sbieħ ta' Rapa u fissruha bħala persuna ferriħija li tipprova tgħin lil kull min ifittex l-għajnuna tagħha. Stefani kienet sansitra bdiet il-kors fil-Fakultà tal-Mediċina biex issir tabiba, madankollu d-destin tagħha ried mod ieħor u Rapa ħabtet wiċċha mal-mewt f'qasir il-għomor. Ftit tal-minuti qabel dan l-inċident, raġel ta' 45 sena minn Burmla ġie iċċimbwiegħ mal-mewt f'xaft wara li waqa' fiha l-ħabta ta' 7:30 filgħaxija. L-inċident seħħ fi blokka fit-triq tal-Mensija f'Ġwann u jidher li r-raġel waqa' fix-xaft wara li nagħlaq fuq il-bejt. X'aktarx prova jiddendel biex jidħol minn tieqat uffiċċju li hemm fl-istess xaft u ma rnexxilux, bil-konsegwenza tkun it-tmiem ta' ħajtu. Fuq il-post issejħu l-membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili flimkien ma' tim mediku mill-Isptar Mater Dei. Iżda sfortunatament il-vittma kien iċċertifikat mejjed fuq il-post. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin u nfettet inkjesta maġisterjali dwar iż-żewġ każijiet.